Il-Partit Laburista għandu bib miftuħ għall-idejat. Hekk saħaq il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela lejn it-tmiem ta' indirizz li bih fetaħ Business Breakfast, organizzat mill-Partit Laburista bħala parti mill-attivitajiet marbuta mal-konferenza bit-tema Inġeddu Malta flimkien. Lill-imsieħba soċjali preżenti u nies minn kull tessut tas-soċjetà, il-Prim Ministru saħaq li hu l-partit li jmexxi jrid jisma' mingħand in-nies. Se nibqgħu dik il-forza politika li tisma', tifhem u taġixxi b'umiltà dejjem b'saqajna mal-art sabiex inkomplu ntejbu lil dan il-pajjiż. Għalhekk qed niffokaw fuq it-tema ewlenija tat-titjib tal-kwalità tal-ħajja. Għal kulħadd u din hija l-bażi li aħna se nkunu qegħdin nofru fil-politika tagħna. Għax lan politiku tagħna jibqa' li nġeddu Malta flimkien. Dr. Abela qal li anke jekk kellu impenji barra minn Malta peress li rrid jattendi għal laqgħa tal-mexxejja tal-Istati Membri fil-Mediterran, se jkun qed jattendi kemm jista' jkun sessjonijiet fejn jisma' mingħand nies differenti fosthom trade unionisti, nies fin-negozju, l-għalliema, l-kunsilliera, l-infermiera, il-ħaddiema tal-itu l-professjonisti u fuq kollox iż-żgħażagħ. Il-Prim Ministru saħaq li dan il-Gvern għall-ewwel darba nefaq aktar minn biljun euro fuq benefiċċji soċjali u saħaq li aħna llum qegħdin hawn biex dik in-nefqa nsarfuha f'riżultat permezz ta' tiġdid fil-ħidma politika tagħna. Iżda il-mistoqsija li rridu nwiġbu llum tibqa' kif se nġeddu l-politika tagħna biex minn dik in-nefqa li diġà qed trendi ħafna ikollna ġenerazzjonijiet ġodda li jekk il-ġenituri tagħhom straħu fuq il-benefiċċji soċjali, il-ġenerazzjoni l-ġdida taħrab tiġri l-qudiem. Il-Prim Ministru saħaq li rridu nistaqsu x'tiġdid irridu għal pajjiżna fosthom fil-qasam edukattiv u ambjentali. Dwar l-aħħar qasam semma l-pjan tal-kupru ta' Malta approvat mill-Kummissjoni Ewropea wara żjara uffiċjali ta' Ursula von der Leyen. Saħaq li l-ambjent u riforma diġitali se jkunu fuq quddiem nett. Dan qalu fil-kuntest li l-ħamis fil-konferenza tal-aħbarijiet fil-Barrakka ta' fuq, il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li l-pjan li ressa il-Gvern Malti huwa fost l-iktar ambizzjużi fuq l-ambjent fost l-Istati Membri kollha tal-Unjoni Ewropea. Dwar l-edukazzjoni qal li rridu naraw l-ekonomija tagħna tikber fejn insaħħu lil uliedna fuq suġġetti ta' xjenzi, teknoloġija, inġinerija u matematika dak magħrufa bħala s-suġġetti STEM. Il-mexxej Laburista qal li l-fatt li Malta kienet fost l-iktar pajjiżi effettivi fid-dinja biex affaċċjana pandemija dik minnha nnifisha hija bażi soda li fuqha nistgħu nġeddu lil dan il-pajjiż flimkien. Fl-MFCC ftaqali semma wkoll il-budget li se jippreżenta l-Gvern fil-11 ta' Ottubru u qal kif il-ħsibijiet tan-nies wara li nkunu ħabbatna l-idejat ma' kulħadd se jkunu riflessi fil-budget. Irrid ngħid li bħala Gvern għandna ħsibijiet ċari ta' fejn irridu nieħdu lil dan il-pajjiż għażmien li ġej fil-futur immedjat u fil-futur aktar il-bogħod ukoll. Imma rridu nisimgħu aktar u rridu inħabbtu l-idejat tagħna ma' kull wieħed u waħda minnkom. Għalhekk flimkien